toroq imfarkin, għal bankin imkisrin, minn tajers imqattajn għal tajers imniżlin. Dan huwa l-istat ta' triq San George f'San Pawl il-Baħar, triq illi aktar tixbaħ lil ta' xibel tas-sedjata mill-Belt, illi ta' kuljum tara 20 ta' turisti illi jiġu Malta biex iqattaw il-vaganzi tagħhom. Nis mitħla tal-Partit Nazzjonalista fuq 12 distrett qed jixħtu r-responsabilità tal-istat li jinsab fih bħalissa San Pawl il-Baħar fuq is-Sindku Nazzjonalista Grazzjella Galja illi tiġi bint l-eks Ministru Ċensu Galja, sindku illi fi kliem ir-residenti mhux qed tagħti kasom. Il-mara marret l-darbiet u qaltilhom u kull darba jgħidula li qegħdin fil-qorti ma tal-gow. Jiena mort 15 ilu nħallas ċazzjoni u għattilhom dik se jsir minna jiena. Għalli l-ispaltu l-iskrivan kważi bla risposta. Ta' sindku konna rapportajna miegħhom ma xejn. Ma ġi xejn. Triq San George hija waħda minn dawk it-toroq residenzjali illi tħallew mitlu għal rieħhom mis-sindku Grazzjella Galja. Jena u kisirt saqajja fid-triq. Ir-residenti ta' triq San George ilhom aktar minn sena jgħixu f'dan l-inkonvenjent. Issa ilu hekk sena. F'din it-triq bħal ħafna oħrajn f'San Pawl il-Baħar hemm ħafna residenti barranin li jażlu lil Malta biex ikollhom ir-residenza tagħhom. It's just bad all the way along for parking and dangerous on the pavements and all everywhere is just messy. L-istat ta' toroq f'San Pawl il-Baħar huwa xhieda tal-inkompetenza li mexxiet bih il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, il-Perit Grazzjella Galja. Dan jixduh ir-residenti illi tkellimna magħhom. Kontenti bit-tmexxija tas-sindku ġifieri? Għamla xi triqat għax anke billa jħadmu. Imma hawnhekk diżastru. Meta għadni l-għamajwa sa dal-waqt tissir. 5 miljuni semma fuq il-kejbel, mbagħad waqgħu 10 miljuni. Madonna. Fejn isejrin dal-affarijiet. U hawnhekk jiena rajt Ingliża hemm titfixker f'ħofra hemm il-karozza parkjata. Miskina ta' għax mort niġri nara weġġaġġ u nistax ngħinha. U bdiet torok u bdiet tgħidli this disgrace. How long have you been like this?